Waqt konferenza l-Grupp tas Soċjalisti Ewropej f'Bukarest, Rumanija, il-Ministru Ombonici sostna li l-paċi f'Gaza u t-twettiq ta' soluzzjoni ta' żewġ stati fin-Lvant Nofsani għandha tkun ta' priorità. Intqal kif bl-istess mod li għandna nkunu ta' spalla mal-Ukrajna hekk għandu jsir biex ikun hemm il-paċi f'Gaza u l-soluzzjoni ta' żewġ stati fil-Lvant Nofsani dak ta' Iżrael u dak tal-Palestina li jgħixu ħdej xulxin u flimkien. Dr. Bonnici saħaq li l-Unjoni Ewropea għandha tkun missjuqa minn valuri bbażati fuq il-ġustizzja soċjali fl-implementazzjoni tal-politika barranija tagħha u qal li dawn il-valuri mhux biss jagħtu identità lill-Unjoni Ewropea nnifisha u jiddiskrivu it-twemmin tagħha iżda wkoll iservu bħala mezz li bih tiġi promossa u implementata l-bidla. Hawnhekk semma l-aspetti ambjentali, ekonomiċi u teknoloġiċi fit-tħaddim ta' politika barranija bbażata fuq ġustizzja soċjali bħala oqsma li fihom l-Unjoni Ewropea tagħmel id-differenza, dan dejjem għandu jkun imħaddan mal-paċi. Dr. Ombonici tkellem ukoll dwar il-mobilità soċjali, jiġifieri li kull ċittadin Ewropew ikollu ċans u l-opportunità daqs ħaddieħor li jirnexxi.